Bħala tkomplija tal-proġett ta' kontra l-arar f'Ħalqormi, ftit tal-jiem oħra se jitlestew 150 metru ta' kalvert oħra tul it-triq Dummario fil-qalba ta' Ħalqormi. Għal dawn l-aħħar snin din it-triq kienet fost l-aktar toroq f'Ħalqormi li kienu jżommu ilma hekk kif kienet isservi ta' kanal tal-ilma bejn żewġ partijiet f'Ħalqormi. Dawn il-kalverts se jiswew 200,000 euro kif jispjega l-perit responsabbli mill-proġett Karmi f'Sud Borċ. Xita kienet tibda min-naħa ta' triq l-imdina tibnżel fuq daw l-inħawi, għamilna kalvert madwar 150 metru tul u żajna pajpijiet daqsxejn wisajn ħafna mhux ħażin biex jieħu dal-ilma kollu li jaqa' fuq daw in-nies. Dawn il-kalverts issa ser jinaqdu ma' dawk prinċipali li għaddejjin minn triq il-wit f'Ħalqormi sabiex l-ilma qawwi tax-xita jgħaddi minn taħt l-art u mhux imiwwit xi triq. Li kien parti mill-National Flood Relief Project. Dawn it-toroq li jaqgħu għal fuq triq il-wiet qed nilqgħuhom issa iktar il fuq biex l-ilma ma jaqgħodx jiġri fit-toroq. Fi żjara li għamel il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg fuq il-land tax-xogħol huwa qal kif proġetti simili jridu qed isiru f'postijiet differenti tal-pajjiż u li se jagħmlu differenza f'ħajja in-nies. U kienu qed isofru fi skiet. Issa għandna proġett nazzjonali li tlesta minn Gvern Laburista fis-snin li għaddew u issa rridu naraw kif inkomplu nżidu dawk lil uħ u naqduhom ma' dan il-proġett. Qed nagħmlu differenza llum fil-ħajja tal-familji tal-Ħalqormi u ta' Birkirkara u nkomplu nevalwaw fuq żoni oħra madwar il-pajjiż.